Sinjuri Lodwa tajba nsellmilkom u nilqakom għal din l-intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Prim Ministru l-ewwel nett Lodwa tajba nsellimlek u nirringrazzjak għal din l-intervista. Nagħti wkoll il-ħadd it-tajjeb lilek Samuel u lil kull min qed jissegwina. Prim Ministru, mmorru mal-ewwel għal ras il-għajn nitkellmu fuq l-ekonomija u issu żgur li qed jispiċċa fuq nota tajba meta l-ġimgħa kien ikkonfermat li Malta kellha tkabbir ekonomiku ta' madwar 13%, 13.4% biex inkunu preċiżi. Kif qed tħares lejn dawn ir-riżultati u kif nistgħu nsostnuhom fuq kollox huma indikazzjoni li Malta qabdet sew it-triq tal-kupru le? Riżultati li inislu fik sens ta' sodisfazzjon u li jingħaqdu ma' numru ta' indikaturi oħra li jikkonfermaw li pajjiżna qabad ritmu ekonomiku b'saħħtu u qiegħed jirkupra sew mix-xokk tal-pandemija. Pandemija li tajjeb ngħid għada hemmhekk madwar il-pajjiżi kollha tad-dinja, imma daw l-indikaturi iva jagħmlulek kuraġġ meta inti tara dan il-tkabbir ekonomiku fit-tieni kwart fi Q2 jiġifieri qed nitkellmu April, Mejju, Ġunju ta' din is-sena ta' 13.4% fejn l-attività ekonomika kibret bi 13.4% kumparata mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, din hija xi ħaġa li tagħmilek ħafna kuraġġ għaliex għandek fuq naħa l-ikbar xokk illi qatt tesperjenza dan il-pajjiż li trasformajnieh fl-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku. Jekk imbagħad taqbad l-ewwel 6 xhur tas-sena, jiġifieri taqbad minn Jannar sa Ġunju tas-sena hemmhekk tara li għandna tkabbir ekonomiku ta' 5.7% li huwa darba u nofs iżjed minn dak illi proġettajna. Riżultat ieħor sabiħ ħafna dan u tgħid li ma dan kollu kif ġi b'kombinazzjoni ġi nemmen għal żewġ fatturi ewlenin. L-ewwel wieħed illi il-Gvern Laburista qabel il-pandemija u anka wara ħaħsib sew il-finanzi pubbliċi. U ħadna ħsib sew mexxejna sew l-ekonomija mela l-punt ta' tluq tagħna meta feġġet il-pandemija f'pajjiżna f'Marzu tal-2020 kienet li kellna finanzi pubbliċi li kienu fis-sod u kellna ekonomija li kienet waħda b'saħħitha. It-tieni aspett mbagħad huwa dak li tul il-pandemija dejjem ħadna d-deċiżjonijiet illi kienu meħtieġa. Qatt ma qadna lura milli nieħdu id-deċiżjonijiet illi kienu meħtieġa f'diversi momenti. U kien hemm momenti mela ma kienx hemm momenti ta' tieħel qalb insejħilhom hekk, momenti li kienu diffiċli ħafna, mela ma kienx hemm. Imma dejjem imxejna bi prinċipju wieħed. Bqajna kalmi, analizzajna l-problemi li kien hemm minn żmien għal żmien, ir-realtajiet li bdew jitfaċċaw kif bdew jitfaċċaw f'kull pajjiż ieħor minn żmien għal żmien u dejjem ma qadna lura milli nieħdu id-deċiżjoni li kienet meħtieġ. Imma mbagħad dar riżultati fl-aħħar mill-aħħar mhumiex minix qed ngħid li huma riżultati tal-Gvern waħdu, huma r-riżultati tal-ħidma kollettiva tal-poplu Malti bawċ, il-ħidma tal-Gvern, ħidma flimkien mal-imsieħba soċjali kemm saru diskussjonijiet fruitful importanti fih dan insemmi l-MCSD, il-ħidma ta' min ħaddem, il-ħidma tal-ħaddiema nfushom, ġifieri ħidma kollettiva li minn sfida tant diffiċli ratna llum li qegħdin qudiemna qegħdin naraw dawn ir-riżultati tant sbieħ. U mbagħad iktar statistika l-istatistika hija dik li hija reali u li ma jista' jmerejha ħadd. Jekk naraw il-ġid nazzjonali, ilħaqna tnejn kważi dak li konna qegħdin fih fl-2019. Meta qed nitkellmu wara tant xhur ta' pandemija, aħna illum kważi rġajna lħaqna il-livell ta' ġid nazzjonali li kellna fl-2019. Riżultat hemmhekk ieħor sabiħ ħafna. Fil-kuntest, x'inhu l-kuntest għax tajjeb li rridu ngħiduh ukoll. Il-kuntest huwa li fl-ewwel xhur ta' din is-sena, partikolarment fl-ewwel 4 xhur Jannar, Frar, Marzu u April jew parti minn April, kellek realtà fejn kellek diversi setturi tal-attività ekonomika ta' pajjiżna illi kienu magħluqa b'restrizzjonijiet biex nipproteġġu s-saħħa tan-nies, insemmi r-ristoranti, insemmi numru ta' attivitajiet oħrajn. Jiġifieri tittara wkoll dar riżultat tant b'saħħtu tittaraħ ukoll f'dak il-kuntest. U wara kemm joħroġ iżjed dan il-punt. Jekk teskludi minn dan it-tkabbir ekonomiku li kellna dawk is-setturi illi kienu magħluqin waqt il-pandemija bir-restrizzjonijiet tas-saħħa u taqla minnhom dawk is-setturi li baqgħu joperaw allura hemmhekk tara semmi eżempji minnhom is-settur tal-manifattura, is-settur tal-kostruzzjoni, informatika, nsemmi oħrajn servizzi finanzjarji, is-saħħa, remote gaming, hemmhekk tara illi kellna tkabbir
ta' 5% fuq l-2019. Iġveri meta għalhekk dan l-eżerċizzju huwa wieħed importanti, ma meta taqqad kollox allura tara kemm verament pajjiżna qabad it-triq ta' irkupru ekonomiku li huwa wieħed b'saħħtu u naturalment dan jimlik bil-kuraġġ għal deċiżjonijiet li jonqosna nieħdu sabiex inkomplu nieħdu lejn dan il-pajjiż lejn id-direzzjoni. Tajba fuq kollox imma tara il-fiduċja tan-nies. Il-fiduċja tan-nies u kemm kienet taqlija id-deċiżjoni li tul il-pandemija kollha qatt ma nħallu lin-nies waħedhom nibqgħu ninvestu fin-nies għaliex imbagħad tara li dak kollu llum issarraf f'dawn ir-riżultati sbieħ li għandna. Prim Ministru, semmejt l-appoġġ, semmejt il-fiduċja, però biex settur jibqa' jikber irid ikollna l-investiment rajnik tanawgur anke fl-aħħar ġimgħat diversi investimenti, però kemm hu importanti u biżżejjed li dan l-investiment isiru kemm fiduċjuż li jkompli fl-aħħar xhur kien hawn ħafna ċirkostanzi fejn kien hawn anke min biex ngħidu hekk nissel ċertu biża' fuq dan it-tip ta' investiment. Ekku, x'konna mdorrijin bħala pajjiż li meta tfaqqa kriżi ekonomika min jinvesti f'dan il-pajjiż kien joqgħod lura u ma kienx jistenna biss ir-reċessjoni tgħaddi, kien ikun hemm numru ta' snin fejn imbagħad l-imprendituri, n-negozji tagħna kienu jibqgħu ma jinvestux dan rajnieh fl-2008 sa l-2008 tajjeb li nerġa' nenfasizza kienet kriżi ekonomika ferm iċken minn dik tal-lum. Biss ħafna jsemmu li il-pandemija li ġabet magħha l-COVID-19 kienet a perfect storm għaliex għaqdet magħha kriżi ekonomika, kriżi soċjali u kriżi ta' saħħa. Dakinhar kellna biss kriżi ekonomika fuq livell ferm anqas minn dak li għandna llum. Mela dak huwa l-punt ta' tluq. U bil-fors li tittamel dal-paraguni, vera tista' tgħidlu modjużi l-paraguni, ma bil-fors li tittamilhom dal-paraguni, u x'kien hemmhekk wara l-2008 f'pajjiżna kellek l-4 snin ta' wara illi kien biss f'sena waħda li rajna tkabbir ekonomiku. Lew f'sena waħda biss minn 4. Dak li kellna fl-2008. Kellna investiment li żdied biss f'sena waħda minn 4. U llum, x'għandna llum? Illum għandna rekord, dik hija realtà, rekord ta' investiment. Meta qed nitkellmu fuq din is-sena, sena fejn għadna dejjin minn pandemija għandna livell ta' investiment taf Samuel li qabeż dak tal-2019 mhux qed nitkellmu l-2020, issa qed nitkellmu livell ta' investiment li qabeż dak tal-2019. Qed nitkellmu 850 miljun euro. Qed nitkellmu b'livell ta' investiment li huwa 20% ola minn dak li kellna fl-2019. U xi jfisser dan meta taslu din l-istatistika kollha li ma jista' imerja ħadd għax qed hemmhekk hija kollha dovuta nemmen għal fattur wieħed tal-fiduċja u l-konfidenza. Il-fiduċja li min jinvesti f'dan il-pajjiż għandu, il-fiduċja li min jaħdem f'dan il-pajjiż għandu fid-direzzjoni li miexi fiha il-pajjiż. U d-direzzjoni mhijiex biss id-direzzjoni li jagħti l-gvern, id-direzzjoni kollettiva, d-direzzjoni li tim Malta ħadna flimkien min iħaddem min jaħdem setturi kummerċjali, l-imsieħba soċjali, il-gvern min imexxi dan il-pajjiż flimkien bħala tim Malta d-direzzjoni li tajna lil dan il-pajjiż. U hekk inħares il-qudiem lejn ix-xhur li ġejjin xhur fejn l-investiment se jibqa' jsir, fejn inħares il-qudiem għal ħafna investiment li qed jiġi propost mis-settur privat, dak li jinkoraġġik li inti tara s-settur privat li għandu dik l-entużjażmu, dik il-ħeġġa, l-enerġija illi jibqa' jħares il-qudiem. Imma x'inhu importanti mbagħad kif tkompli tkabbar l-ekonomija tal-pajjiż biex tkompli tkabbarha billi tieħu deċiżjonijiet. Jekk naslu fil-mument li l-gvern jieqaf jieħu deċiżjonijiet, hemmhekk twassal għall-istaġnar. L-istaġnar iġib id-dwejjaq u d-dwejjaq iġib in-nuqqas ta' investiment. U nuqqas ta' investiment iġib l-aks. Mela allura priorità tibqa' kif kienet minn Marzu, anzi minn Jannar tal-2020 il-qudiem u anke qabel, il-priorità tibqa' li dan il-gvern jibqa' jieħu id-deċiżjonijiet li huma meħtieġa li jittieħdu fl-interess tal-pajjiż. Sa d-deċiżjonijiet toħodhom b'numru ta' prinċipji bil-galbu l-ewwel u qabel kollox, b'konsultazzjoni wiesa man-nies u nfakkar li dan il-gvern is-saħħa tiegħu ġejja min-nies mela allura tibqa' ta' priorità għalina li kontinwament nikkonsultaw, nisimgħu lin-nies, naġġustaw fejn hemm bżonn skont dak illi jgħidulna n-nies.
Imma mbagħad daqstant ieħor kruċjali mhux biss li tiddeċiedi, imma li ma tagħmilx kif qed tagħmel l-oppożizzjoni u kif ilha tagħmel f'dal aħħar snin li kontra kollox u kontra kulħadd jien niftakarni. Fl-aħħar leġislatura dik niftakara sew tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kienu qabdu kruċjata kontra kollox u kontra kulħadd, inkluż kontra n-nies tagħhom. Kruċjata kontra n-negozji, kruċjata kontra min jinvesti, kruċjata kontra kull min jipproponi idea ġodda u sbieħ għal dan il-pajjiż. Alla ħares aħna kellna naslu f'dik il-forma ta' mentalità li naqbdu kruċjata kontra kollox u kontra kulħadd. Għandek bżonn fl-aħħar mill-aħħar. Bla dubju ta' xejn. Għaliex inti tara li l-pajjiż jimxi l-qudiem meta jkollok fih il-kontribut ta' diversi setturi tas-soċjetà, ta' min jimmilita fil-qasam tal-ambjent, ta' min jimmilita fil-qasam tal-manifattura, tal-kostruzzjoni, ta' min jimmilita fil-qasam soċjali. Flimkien li inti dat Tim Malta mhuwiex xi slogan politiku artifiċjali, Tim Malta hija r-realtà ta' kif pajjiż għandu jimxi l qudiem komunità waħda, soċjetà waħda bid-diversi interessi ta' xogħol il-gvern. Fl-aħħar mill-aħħar taf x'inhu? Mhux li jagħmel deċiżjonijiet straordinarji, ma li jaqbad dawk l-interessi differenti u jkollok żewġ għażliet, jew ġibhom jikkonfliġġu ma' xulxin, jagħtu ġo xulxin, jew kellha ġib armonija bejniethom. U jiena nemmen li fis-sempliċità tiegħu ix-xogħol ta' amministrazzjoni politika tal-gvern huwa li jaqgħad id-diversi setturi flimkien u sakemm huwa possibbli jipprova jarmonizza il-perspettivi differenti. Ma fl-aħħar mill-aħħar aħna l-gvern li mbagħad l-għan tiegħu, il-prinċipju bażiku tiegħu huwa li jwassal lin-nies, jgħin lin-nies biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Li inti jekk l-aspirazzjoni tiegħek fil-ħajja hija li tiggradwa bħala avukat, bħala tabib, hija x'inhi fil-ħajja li tiftaħ in-negozju tiegħek. Li jkollok l-azzjenda tiegħek li bħala gvern niffaċilitaw kemm jista' jkun lin-nies biex ikunu jistgħu jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Li tgħin lin-nies jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom tissarraf fiduċja fin-nies, dik il-fiduċja mbagħad tissarraf ġid u hemmhekk terġa' tidħol il-funzjoni tal-gvern li jara li dak il-ġid jitqassam kemm jista' jkun b'mod ekwu bejn kulħadd. Naturalment, Prim Ministru, investiment joħloq l-impjiegi u anke hekk donnu bħala gvern qeleb din l-isfida li ġiet minħabba l-pandemija wkoll fis-settur tal-impjiegi, le? Ekku. Imma qabel nidħol f'dan is-settur tant importanti tal-impjiegi, fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk ukoll terġa' il-kwistjoni tal-prinċipji. Tal-ħolqien tal-ġid. Li ssaħħaħ l-ekonomija li tinvesti fin-nies biex tkompli toħloq il-ġid. U dawn il-prinċipji il-bażiċi dawn huma il-prinċipji li huma underlying kull deċiżjoni oħra li jieħu l-gvern. Huma dak il-prinċipji illi bħalissa qegħdin jiggwidawna fit-tħejjija għal budget li din is-sena se jkun fil-11 ta' Ottubru, nista' nħabbar hawnhekk li l-budget għal din is-sena se jkun fil-11 ta' Ottubru, budget li se jaqgħad dal-prinċipju kollha li tħaddit magħhom dwarhom flimkien u bihom jagħti sinjal ċar tal-prosperità il-ġdida li beħsibna noħolqu. Budget li se jkun ukoll mbagħad jagħti indikazzjoni u direzzjoni ċara tal-strateġiji importanti li tħaddintna dwarhom dawn l-aħħar xhur li pjanajnihom li mbagħad dak il-mod kif pjanajna l-istrateġiji issa ġo dak il-dokument tal-budget se jieħdu il-ħajja. U issa niġi għall-impjiegi għax fl-aħħar mill-aħħar meta għandek tkabbir ekonomiku, ħolqien tal-ġid, katina maqqat ma' dan iż-żewġ prinċipji għandek il-ħolqien tax-xogħol. Ta' xogħol aħjar għan-nies u li naraw li kemm jista' jkun ir-rata tal-qatt ta' dawk li qed ifittxu x-xogħol inżommu għal isfel kemm jista' jkun. U x'qed erġajna l-istatistika li tagħtina r-risposta d-domanda tiegħek. Statistika fej li turina li l-lum is-sitwazzjoni ta' qatt f'pajjiżna hija aqwa minn qabel bdiet il-pandemija. Meta ngħid aqwa jfisser illi l-qatt f'pajjiżna illum ir-rata ta' qatt f'pajjiżna hija anqas minn dik li kienet qabel il-pandemija. Ħanarġgħu mura l-2008 għax hija l-kriżi ekonomika prossima li kellna ġifieri fil-ftit snin illi għaddew. Bil-fors li tista' tagħmel paragun sempliċi u nfakkar kemm kienet iċken dik il-kriżi, ma jimpurtax. Xorta waħda, pajjiżna taf kemm dan kien bqgħet brata ta' qatt għolja 8 snin wara l-2008, 8 snin brata ta' qatt għolja. U dit-darba sena u nofs
aħna f'pajjiżna domna din id-darba sena u nofs brata ta' qatt illi kienet waħda aktar għolja minn dak illi tlaqna minna qabel bdiet il-pandemija. X'għandna llum? Għandna mal-1500 persuna illi qed jirreġistraw għax-xogħol. Taf kemm kellna fi żmien il-Partit Nazzjonalista? 5 darbiet iżjed. 7500 persuna tirreġistra x-xogħol fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti. 5 darbiet iżjed. U tgħidli ma' kombinazzjoni konna xortina tajba forsi f'Malta illi irnexxilna innaqsu r-rata ta' qatt b'mod daqsam b'saħħtu. Ngħid il-kombinazzjoni fil-pandemija, kull kombinazzjoni li stajt timmaġina fil-pandemija kienet tieħdok dejjem fid-direzzjoni l-ħażina. U fil-kwistjoni tal-qatt l-aqwa prova hija li madwar l-Ewropa għandek mal-miljun persuna iżjed qed jirreġistraw għax-xogħol milli kien hemm qabel il-pandemija, waħna parti mill-Ewropa. Jiġifieri kieku l-affarijiet ħallejnihom għall-kombinazzjonijiet ibqa' ċert u żgur illi r-riżultati f'pajjiżna kien ikollna dak id-tbassir ta' 50,000 persuna qiegħda. Nfakkar l-artiklu li kien der fil-bidu tal-pandemija fejn kien hemm imbassar li pajjiżna se jkollu 50,000 persuna jfittxu xogħol, il-probabbiltà kieku l-gvern ma intervjenix b'numru ta' deċiżjonijiet. Il-probabbiltà kienet li konna morru f'dik id-direzzjoni u nfakkar ftit li kien hemm momenti fejn anke jien inkwetajt u mela ma nkwetajniex bħala gvern meta l-qatt f'pajjiżna beda wara Marzu tiela u l-ħaqna konna iċ-ċifra ta' 4,500 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Jiġifieri iva dak il-fenomenu illi tbassir kien qed jindika kien beda jerfa' rasu, mela ma kienx beda jerfa' rasu. U anke jien kont insaqsi kultant lil nnifsi ma dak id-tbassir allura min għamel dak id-tbassir għall-bidu konċettiku minnu ma bdejt ngħid 4,500 persuna li qed jirreġistraw. Kellu raġun min kien għamel dak id-tbassir? Imma dejjem kellna dak is-serħan il-moħħ illi anka fil-fond ta' qalbna dejjem konna nafu li qed nieħdu flimkien mal-imsieħba soċjali u nies id-deċiżjonijiet it-tajbin, mhux dejjem konna perfetti u kien hemm fejn ħadna deċiżjonijiet żbaljati wkoll. Imma maġġorment dejjem hemm int illi kelli dak is-serħan il-moħħ illi tim Malta kienet jieħu deċiżjonijiet it-tajba. Bqajna ottimisti u kien għalhekk imbagħad illi f'Ġunju fil-bidu ta' Ġunju tal-2020 varajna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li nfakkar kien segwa żewġ pakketti finanzjarji oħrajn kellek l-ewwel wieħed li kien jitkellem dwar maġġorment dwar il-posponiment tat-taxxi imbagħad it-tieni financial package fejn hemmhekk ġiet introdotta il-miżura fil-fema tiegħi singolarment l-aktar waħda importanti tal-weight supplement. U mbagħad imxejna l-qudiem għal mini budget illi nidejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li nidejna f'Ġunju tal-2020, investiment b'saħħtu nfakkar ta' 900 miljun euro mhux ċajt hemmhekk. Konna investejna fin-nies, imma xrajna. Dakinhar niftakar ċar id-dibattitu madwar il-mejda flimkien mal-esperti ekonomiċi ta' pajjiżna, diversi esperti li konna f'konsultazzjoni magħhom. Kellek żewġ idejat. L-idea minnhom kienet ejja nħallu l-ekonomija tirkupra weħeda u n-negozji jirkupraw weħedhom. Issa li konna bdejna neħħu ir-restrizzjonijiet għaliex kellna nfakkar it-tnaqqis fin-numru ta' każijiet u allura li dejjem hekk kienet ismessa erġajna ftaħna n-negozji u nħallu l-affarijiet jimxu waħedhom. It-tieni idea linja ta' ħsieb kienet minn barra it-tneħħija ta' it-tnaqqis ta' restrizzjonijiet investu fis-saħħa fin-negozji, fil-ħaddiema u fin-nies. U mxejna fil-fema tiegħek qatt ma kien hemm dubju dwar li ma linja ħanieħdu. Id-deċiżjoni kienet illi ninvestu bis-saħħa fin-nies. U nfakkar x'għamilna tajjeb li nfakkar x'għamilna f'dak il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u li minnu wkoll. Konna raħħasna l-fuel. Tajna rifużjonijiet fuq il-kontijiet tal-elettriku tan-negozji. Konna tajna refund fuq il-kirja tan-negozji nidejna l-ewwel round ta' vouchers li maqqat miegħu it-tieni round li għamilna din id-darba hemmhekk fil-vouchers waħedhom investejna ma' 9 miljun euro. Bdilna tax credits fi grants, u mbagħad dak segwew skemi tal-Malt Enterprise, segwew skemi biex jinċentivaw lin-negozji jkomplu jinvestu, jagħmlu restructuring tal-business model tagħhom. Dan qed insemmi ftit mill-ħafna li għamilna. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar insemmi
il-weight supplement illi nidejna fit-tieni pakkett finanzjarju li mbagħad f'Ġunju ddeċidejna li nħallu hemmhekk u fil-budget iddeċidejna li nħallu hemmhekk. Għadu hemmhekk għaddej sallum, ġifieri weight supplement waħdu dan il-pajjiż investa fih, mhux nefaq fih, investa fih 600 miljun euro ta' ġifieri l-ispiża li aħna investejna fil-weight supplement hija massiva. Imma money well spent, mhux tberbieq, money well spent. Ġerija fil-fatt. Money well spent. U da l-aħħar kelli opportunità kont qed nitkellem ma' persuna barranija u għalt li aħna pajjiżna tul il-pandemija, taxi driver, għalli pajjiżna taf kemm investa fija 1300 euro tul il-pandemija kollha tlu aħna lil ħaddiema ntuhom 800 euro fix-xahar. Fix-xahar. U baqa' ċassat lejja. U dik hija realtà. Aħna ħallasna bħala gvern f'weight supplement iktar mill-paga minima nazzjonali. Jiġifieri kellek realtà ta' numru ta' nies li kienu qegħdin bil-paga minima nazzjonali li saħansitra esperjenzaw ftit euro żieda fl-inkam tagħhom. Dik hija realtà. Imma kien money well spent għaliex illum bis-saħħa ta' dak l-investiment li għamilna fin-nies qegħdin nistgħu nitkellmu fuq l-istatistika li qed nitħattu flimkien. Semmejt int Prim Ministru ma nistax ma nsemmix daw kienu kollha inizjattivi importanti ma kif taf inti semmejt inti il-kap tal-Oppożizzjoni anke fil-Parlament qal li dan kien kollu tberbiq ta' flus le? Għal-kap tal-Oppożizzjoni anke li tħallas it-taxxa tberbiq ta' flus, imma lil minn hekk. Il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika segwejnieh bl-akbar budget li qatt kellna f'pajjiżna, semmi fost oħrajn. In-nefqa soċjali, x'nefqa soċjali b'saħħitha kellna f'budget fej kulħadd beża li se nimxu bil-politika ta' austerità li mxiet biha li mexa biha l-gvern ta' qabilna. X'għamilna? Mhux biss sal-budget imma anka wara l-budget bqajna nniedu numru t'inizjattivi biex nibqgħu inżommu l-kuraġġ tan-nies b'saħħtu l-moral tan-negozji b'saħħithom li jibqgħu jinvestu. U it-tentazzjoni x'kienet? Mela ma kienx hemm tentazzjonijiet, mela ma kienx hemm it-tentazzjoni li ngħidu sma' pajjiżna qed joħroġ tant miljuni ta' euro fix-xahar f'weight supplement. Kien hemm momenti fejn ħaqna mal-40 miljun fix-xahar weight supplement. 40 miljun euro fix-xahar f'weight supplement immaġilak x'nefqa bla preċedentu li tiġi fuq hekk bum mill-lum malata. Minn Marzu f'daqqa waħda tibda tħallas dal-weight supplement. It-tentazzjoni x'kienet? U kellna pariri wkoll f'dak is-sens kienet illi isma' hemm numru ta' proġetti fosthom proġetti tal-gvern. Nagħmlu pass lura. Ngħidu ma niskrepjawhomx imma innaqsu r-ritmu tagħhom. Imma d-deċiżjoni kienet bil-kontra, mhux tal-li ma naqsux ir-ritmu, mhux tal-li ma niskrepjawx proġetti tal-li nibqgħu għaddejjin b'ritmu iktar b'saħħtu. U naħseb u nemmen li dik id-deċiżjoni it paid dividends għaliex żammejna l-ekonomija għaddejja b'saħħitha u għalhekk li sodisfat b'dan ir-riżultati illi ksibna bħala poplu Awċi u Malti bħala poplu wieħed, nemmen ukoll konna fuq in-naħa tajba tal-istorja minkejja d-deċiżjonijiet id-diffiċli illi kellna nieħdu. U narġa' mmur għall-2008. Dakinhar li il-Gvern Nazzjonalista kien fl-istess qagħda li konna aħna f'Marzu tal-2020. U bħal kull gvern kellu deċiżjoni jmurx naħa jew oħra. In-naħa tal-politika tal-austerità jew in-naħa tal-investiment fin-nies. Gvern Nazzjonalista fl-2008 għażel il-politika tal-austerità fejn ħalla lin-nies jerfgħu is-salib tat-toqol ekonomiku u soċjali waħedhom. Aħna f'Marzu tal-2020 u fix-xhur sussegwenti ħadna d-deċiżjoni li l-peace jerfgħu il-gvern u l-nies ninjettaw fihom il-kuraġġ li jibqgħu jinvestu, li jibqgħu jaħdmu, li kemm jista' jkun minkejja ċirkostanzi ferm diffiċli, inżommu kemm jista' jkun sens ta' normalità fil-ħajja tan-nies u f'ċirkostanza ġa diffiċli minħabba l-konsegwenzi tas-saħħa, mhux nabbuhom biktar problemi n-nies, problemi fuq kif se jkollhom l-inkam tagħhom li huwa garantit, inkwiet jekk hux se jitkeċċew mix-xogħol. Diġà kien hemm biżżejjed diffikultajiet u għalhekk li bħala gvern intervjenejna bis-saħħa biex inkomplu ninċentivaw lin-nies. U għalhekk illi d-differenza li llum il-qgħad flok tela għal 50,000 li kellna mbassrin niżel għal 1500, niżel aħna waqt li għadna dejjem minn pandemija l-qgħad niżel. Dakinhar konsegwenza singolari ta' deċiżjoni ħażina
strateġika tal-2008 l-qatt tela kif semmejt aktar qabel b'5 darbiet u baqa' hemmhekk għoli għat 8 snin ta' wara. U nsaqsi mbagħad id-domanda li toħroġ minn hawn id-dinja. Kieku kien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern f'Marzu tal-2020, id-domanda li nagħmilha lill-poplu ħalli jkun jista' jkun il-poplu li jweġibha. X'deċiżjoni kien jieħu? Kien jarġa' imur lura għad-deċiżjoni tal-awsterità. U kliem illum jikxifhom. Għax meta juża l-kelma l-kap tal-oppożizzjoni li użajt inti Samuel, dberbieq turik li l-mind frame tiegħu huwa fil-politika tal-awsterità u li kieku kien Prim Ministru f'Marzu tal-2020 kien imur fid-direzzjoni tal-awsterità. Li inti mill-oppożizzjoni tuża l-kelma dberbieq ta' flus fuq il-weight supplement, fuq l-investiment li għamilna fil-vaċċin, fuq l-inċentivi kollha li tajna fuq il-skema tal-vouchers li tekwiparhom ma' dberbieq juri li l-mind frame tiegħek għadu kif fl-2008 fl-austerità u fl-aħħar mill-aħħar għal xiex. Għaliex inti għandek l-istess nies li kienu jmexxu fl-2008 huma l-istess nies li llum għadhom qed jiġbdu l-ispak fil-Partit Nazzjonalista. Semmew aħna x'qalu ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni li l-proposti li l-miżuri tal-budget li ħabbarna s-sena l-għaddiet għal din is-sena kienu a virtual reality. Hekk qal li din turik b'mod ċar illi ingranati huma f'dil politika tal-austerità u xejn ir-realtà. Meta jkunu fl-oppożizzjoni jilagħbuha tad-difensuri tal-poplu. Meta jkunu fil-gvern li l-poplu jattakkaw u din konsistentement narawha tara li prem eżempju kienet l-aħħar leġislatura tal-Partit Nazzjonalista li turik preċiżament dan li qed nitkellem dwaru ma mbagħad tara wkoll. Id-deċiżjoni tagħna ta' dan il-gvern illi ninvestu fin-nies fiex issarfet ħansemmi statistika oħra importanti. Fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena, taf kemm żdied id-dħul tal-gvern? Taf kemm żdied? b'9 biljun euro. Ġifiet nitkellmu fuq 500 miljun euro żieda iżjed fit-dħul tal-gvern. Dħul ġej mill-vet, dħul ġej mill-kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali, dħul ġej mill-income tax, jiġifieri ir-rispons tan-nies hemmhekk qiegħed ir-rispons tan-nies li investejna fihom ġie lura f'dħul akbar għall-gvern. U dak huwa l-mod ta' meta gvern jimxi b'mod sensibbli. Dawk huma mbagħad il-mod ta' kif jirreaġixxi l-poplu, imxi mal-poplu bl-awsterità. U jkollok riżultati negattivi. Emmen fin-nies għad il-fiduċja lin-nies u riżultati. Dan li aħna fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena minkejja li kien kellna diversi restrizzjonijiet fl-ewwel 3-4 xhur. Waħd għandna sal-lum numru ta' restrizzjonijiet biex inkunu għadna kollox ukoll, ma li jkollok id-dħul tal-gvern jiżdied 9 biljun euro ifisser fiduċja tan-nies f'dak illi għamilna. Ovvjament, qed nitkellmu fuq il-pandemija, qed nitkellmu fuq il-ġlieda tal-gvern in termini ekonomiċi, ma don kollu kien hemm ukoll il-ġlieda fuq livell ta' saħħa u din il-ġlieda kontra dan il-virus tibqa' għaddejja li x'għadu teddida, le? Ekku. U prinċipju ieħor li tlaqna bih. Il-kwalità tal-ħajja. Dan mhux il-prinċipju tal-pandemija, dan huwa prinċipju li fil-pandemija għexnieħ b'saħħa akbar, imma fl-aħħar mill-aħħar jibqa' l-prinċipju li fil-fema tiegħi irid jissimbolizza dak li il-Partit Laburista fil-gvern u anke meta ma jkunx fil-gvern jgħix għalih it-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U forsi li prem riflessjoni jew li prem tisrif ta' dan il-prinċipju seħħet waqt il-pandemija. Għaliex it-tħaris tal-kwalità tal-ħajja tan-nies fil-pandemija trasformajnieh fil-ħarsin tas-saħħa tan-nies. U kif għamilnieh dan? Ma għamilniex meta bħal da żmien sena kont tiġi nitkellem hawnhekk u kont nenfasizza fuq it-tama li jkollna l-iprem arma kontra l-virus, l-vaċċin, dak iż-żmien kont nitkellem fuq it-tama. U mbagħad meta iktar il-qudiem f'Ottubru it-tama bdiet timmaterjalizza iżjed, konna iffissajna target importanti li għadna li f'Jannar tal-2021 ikollna l-vaċċinu kemm iddieħ u bina dakinhar u qalulna qabel April ma jkollkomx l-ewwel doża ta' vaċċin. U mbagħad meta mhux f'Jannar, f'Diċembru ġir nexxinna nġibu l-vaċċin f'pajjiżna qalulna 40,000 biss jkollkom dożi tal-vaċċin. Dawk huma realtajiet Samuel ta' biex konvint li n-nies mhux se jinsewhom. Mhux is-soluzzjoni. U li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni.
f'nofs kampanja tal-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna li inċentivaw in-nies biex jieħdu l-vaċċin. Qalulna le, mhux is-soluzzjoni il-vaċċin, imma dawk huma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ir-realtajiet huma li llum għandna aktar minn 90% tal-popolazzjoni tagħna li hija mlaqma. Ir-realtajiet huma n-numri li ma jmerjhom ħadd juru li għandna aktar minn 400,000 persuna li huma imlaqmin li tajna ma' 800,000 doza tal-vaċċin. Dawn huma realtajiet, imma għaliex kon on the ball kif wasalna liħ dan? Aħna qed nitkellmu dal-pajjiż kull milu li għandu l-vaċċin huwa 8 xhur. 8 xhur biss bħal da żmien, 8 xhur ilu eżatt wasal il-vaċċin f'pajjiżna. Jiġifieri kien l-ewwel nett għaliex kellna biżżejjed funds, flus available biex meta ġejna l-għażliet ma qaddix ngħidu ejja nġibu l-irħas ditta jew ejja nġibu b'kemm ngħaddu. Le, ġibna dak kollu li kien meħtieġ u dan għamilnieh. Kull darba li ġejna biex nieħdu deċiżjoni relatata mas-saħħa. Jekk hix fuq personal protective equipment, jekk hix fuq ventilators, jekk kienx fuq il-vaċċin, kull darba li ħadna d-deċiżjonijiet fejn tidħol is-saħħa qatt ma qadna pass wieħed li wieħed lura. U bekk illum li nistgħu nitkellmu fuq dawn ir-riżultati kienu wkoll fil-pjan tat-tilqim. Rajna li nkunu programmati sew biex it-tilqim jaħrab b'saħħtu u kemm daħqu bejna meta konna ngħidu li aħna rridu nkunu l-aqwa fl-Ewropa fil-pjan tat-tilqim u jekk jista' jkun nkunu fl-aqwa fid-dinja wkoll fil-pjan tat-tilqim. Kemm kellna kważi jirredikolawna kienu, illum il-fatti jitkellmu waħedhom. U huwa bekk illum li l-pajjiż reġa' lura għall-ħajja soċjali tiegħu, għall-ħajja ekonomika tiegħu, konsegwenza ta' dawn id-deċiżjonijiet illi ħadnihom. Kellna viżjoni u direzzjoni li kienet waħda ċara bl-istess mod li issa f'Settembru li ġej, jiġifieri x-xahar li se jibda, qegħdin inħarsu l-qudiem biex il-tingħata doża oħra lil dawk li huma l-aktar vulnerabbli. U mbagħad f'Ottubru mmorru lejn kategorija oħra tal-poplu tagħna skont mbagħad ma jibdew ħabbru l-awtoritajiet tas-saħħa minn żmien għal żmien biex nibqgħu nipproteġu s-saħħa tal-Maltin u mbagħad imżewġa magħha nipproteġu l-ħajja ekonomika, l-ħajja soċjali, l-edukazzjoni tat-tfal tagħna u għalhekk illi dal-pjan ta' tilqim imżewweġ mad-deċiżjonijiet l-oħra li semmejt se jkun qiegħed jippermetti illi t-tfal tagħna l-istudenti tagħna jmorru fl-iskejjel lura on campus biex jieħdu t-tagħlim fil-post fiżiku, kruċjali fil-fema tiegħi. Imma mbagħad tibda tara li l-kullana ta' deċiżjonijiet li ħadna flimkien bħala poplu tibda tagħti l-frott tagħha u hemmhekk fejn jkollok is-sens ta' sodisfazzjon tal-ħidma li tkun wettaqt. Prim Ministru, l-aħħar mistoqsija żammejta dwar l-investiment infrastrutturali u l-infrastruttura. Ftit tal-lim ilu tħabbar kif il-proġett ta' Central Link huwa kważi lest 90% prattikament minn huwa lest. Ġifieri qed jibqa' ritmu ta' investiment infrastrutturali. Fil-fatt inti tgħid li qed inħejju mhux biss għallum żdan kell-ġejjieni, le? Ekku, l-investiment fl-infrastruttura, fis-saħħa, fl-edukazzjoni, fl-ambjent, se jibqa' ġej. U dan huwa l-punt ta' tluq li rridu nitilqu minnu. Jekk aħna rridu nibqgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, ma jistax ikun li nagħmlu imqar li ċkemm pass lura minn iżjed investiment f'dan is-setturi tant kruċjali. U nifhem in-nies li jsaqsu hija domanda minn hawn lid-dinja ma jgħidulek ma jista' jkun aħna li pajjiżna kellu din nefqa tant qawwija minn Marzu tal-2020 relatata mal-pandemija. Fl-istess waqt kellek numru ta' xhur fejn l-attività ekonomika minħabba restrizzjonijiet kellha tonqos. Jista' jkun illi il-pajjiż jibqa' jinvesti f'dan is-setturi tant kruċjali u risposta tiegħi hija li iva. Iżda sakemm il-pajjiż jibqa' jkabbar l-ekonomija tiegħu. Mela r-risposta tibqa' iva imżewġa magħha bbinata magħha bil-fors li jrid ikollok it-tkabbir ekonomiku. Central Link semmejt li proġett wieħed, imma jagħti eżempju importanti ta' dal-prinċipji illi semmejna. Proġett ieħor illi tajjeb infakru daqsxejn kien qal il-Partit Nazzjonalista. Ħareġ għat-tabla ħabel kontrih. Jikkritika u lanqas kien laħqu semgħu kelma fuq il-proġett li ħarġu għat-tabla ħabel kontrih. Negattiv, kritika negattiva. U għaliex dan? Għax fl-aħħar mill-aħħar il-kritika li kellhom dakinhar għal dan il-proġett tissimbolizza il-politika tagħhom. Politika short-sighted li ma taħsibx fit-tul,
politika nfassla minn kif qed nara jiena mhix ikun qed jingħad fuq Facebook, sa mhux qed ngħid jiena ma tagħtix każ dak li qed jingħad mis-social media mela ma tagħtix, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar inti d-deċiżjonijiet tiegħek iridu jkunu ibbażati fuq politika u deċiżjonijiet sostenibbli long term. U fuq dak li huwa dejjem fl-interess tal-pajjiż. U lura CenturyLink x'naraw illum li qegħdin f'madwar 90% tal-proġett li huwa kompletat. Naraw li ħafna mill-biżat inizjali, ħafna mill-biżat li kienu għamu meta ġiet imnedija l-idea tal-proġett, għax mbagħad kien hemm proċess ta' applikazzjonijiet, proċess ta' appelli. Ħafna minn dak il-biżat ma materializzawx. Issa ngħid ukoll u nammettiha. Seta' forsi kien hemm komunikattiva aħjar dakinhar u mela ma setax. Niftakar eżempju, xi ħadd kien kellimni dak iż-żmien u kien qalli niftakar li kien hemm dil-biża li s-siġar mill-roundabout ta' taħt ir-Rabat sas-Saqqajja se jitneħħew. X'rajna r-riżultat finali kien iva kien hemm numru ta' siġar li kellhom jiġu sagrifikati ferjas tal-proġett. Imma rajna wkoll li fl-assiem ġew imħawlin ħafna u ħafna iżjed siġar minn dak il-ftit li sfortunatament kellhom jiġu sagrifikati. Dan huwa ir-riżultat il-prodott finali ta' dak kollu. U llum li il-proġetti qed jaraħ quddiem għajnejh kulħadd. Fadal l-aħħar parti, fadal l-aħħar biċċiet ta' inconvenient, imma x'qegħdin naraw? Qegħdin naraw tnaqqis sostanzjali fil-ħin tal-vjaġġar u xi ħaġa li mhux qed naraw imma li qed hemmhekk żgur hija t-tnaqqis fl-emissjonijiet. Jiġifieri anqas ma jkollna vetturi li qegħdin jistennew fit-traffiku, anqas se jkunu l-emissjonijiet dik hija xi ħaġa minn hawn lid-dinja mela il-vantaġġ ta' dan il-proġett huwa tnejn żgur. L-ewwel wieħed fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies u tnaqqis fil-ħin tal-ivvjaġġar iva jsarraf f'titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies, imma t-tieni fattur forsi iktar importanti huwa l-impatt ambjentali pożittiv li huwa dak ta' anqas emissjonijiet. Mela dawk huma żewġ vantaġġi b'saħħithom li għandu dan il-proġett li kieku waqajna fin-narrattiva tal-oppożizzjoni u ngħidu le għalhekk. Kien ikun ifisser li dal-proġett jibqa' ma jimmaterjalizzax, nibqgħu bl-infrastruttura tat-toroq li writna mingħand il-Gvern Nazzjonalista u nfakkar x'infrastruttura tat-toroq pjetuża kellu dan il-pajjiż li jaqqas kienet tixraq lil pajjiż modern membru tal-Unjoni Ewropea, konna nibqgħu hemmhekk, konna nibqgħu bin-nies fil-kjuwijiet tat-traffiku, konna nibqgħu bl-emissjonijiet iżjed u l-proġett ma kienx jimmaterjalizza. Imma mbagħad ukoll l-importanza, prinċipju li jaqqat ma l-importanza tal-iżvilupp infrastrutturali tibqa' id-dialogu man-nies li aħna nisimgħu lin-nies. U dal-prinċipju, l-istess prinċipju li semmejt dwar is-CenturyLink, nixtieq issa li nittrasporthom għal proġetti ieħor jew proposta ta' proġetti ieħor aħjar illi bħalissa hemm diskussjoni partikolarment fin-naħat ta' Marsa Scala, kif nafu ftit tal-jimilu Transport Malta nediet dak li ssejjaħ PQQ. Bażikament PQQ jfisser hija sejħa ta' investituri sejħa għal investituri li huma interessati li imexxu l-qudiem il-kunċett ta' marina f'dik il-lokalità. Mela l-punt ta' tluq huwa qegħdin fi stadju ta' PQQ. Bħalissa hemm biss sejħa għal idejat. M'hemm xejn fatta, m'hemm ebda proposta konkreta, m'hemm xejn li huwa cast in stone, imma hemm biss sejħa għal idejat. Li jfisser li din il-fażi li għaddejjin minnha bħalissa hija proċess fejn l-awtorità se tkun qiegħda tisma' kemm mingħand in-nies, kemm mingħand investitur potenzjali x'idejat għandu, x'qed jipproponi illi jagħmel. L-ewwel prinċipju huwa illi l-ħsieb tal-gvern huwa li jolli il-valur taż-żona kollu kemm hu il fuq. Meta qed nitkellem żona, qed nitkellmu dwar Marsa Scala kollha. U nemmen li investiment f'Marsa Scala, post fejn sertajt ngħix jien ukoll, huwa wieħed li huwa meħtieġ. Ħammur lura ftit fl-istorja, u mmur lura għall-2006 fej dakinhar fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista kienu ġew identifikati żewġ siti għall-marina, dak ta' Xemxija u dak ta' Marsa Scala. Dak hija l-istorja ta' dak iż-żewġ siti li ġew identifikati. Imma
Lil minn dal-proġett, imma b'enfasi forsi partikolari fuq dan il-proġett propost għaliex huwa dak li bħalissa hemm diskussjoni dwaru. Hemm is-sett tal-prinċipji. Is-sett tal-prinċipji li jiena nemmen, anzi qed nagħti direzzjoni ċara llum aktar milli nemmen ta' xiridu jigwidaw lil kull min beħsiebu jressaq il-qudiem idejat tiegħu għal dan l-iżvilupp illi qed jiġi propost. L-ewwel wieħed marsa skala li tkun isbaħ u isbaħ qed ngħidha f'sens wiesa' u marsa skala li hija upgraded. Li qed tgħid il-komunità mhux smajtu minn għandhom, nafu ngħixu jiena wkoll. Ġifieri dak li tgħid il-komunità hija l-ħajja tiegħi ta' kuljum f'dawn l-aħħar snin. L-ewwel punt kruċjali huwa l-aċċess għall-bajja. Mela dak l-aċċess bi kwalunkwe żvilupp li jista' jiġi propost irid jibqa' garantit. It-tieni prinċipju, il-partijiet fejn illum isir l-awm dawk iridu jibqgħu għall-awm tan-nies u aċċessibbli għan-nies għall-awm. U mhux mit-tifsa ukoll. Ġifieri fuq dan iż-żewġ prinċipji qed inkun ċar ħafna. U r-realtà x'inhija? Witeline li naf jien, x'inhuwa Witeline? Witeline huwa l-post fejn immorru l-mixja filgħaxija daqqa noħorġu morru għall-ġelad dak l-anzjan li taraħ jistrieħ fuq xi bank, in-nies li jiltaqgħu mal-familja tagħhom filgħaxija filgħodu jmorru jowmu, filgħaxija forsi jmorru ristorant, jimxu, dak kollu b'dal propost żvilupp irid jibqa' garantit kollu. Fuq dan il-punti qegħdin ċari ħafna. X'nara wkoll iżda u naqqaddin ma' twemmin tiegħi li f'Witeline hemm bżonn investiment. U investiment li ikun jieħu żewġ forom, l-investiment tal-gvern, l-investiment pubbliku u l-investiment mill-privat. X'inhi r-realtà? Realtà llum għandek illi meta jkun hemm grigalata, x'jiġri? Ir-restorant li hemm fuq in-naħa ta' ġewwa ta' Witeline jitla l-ilma baħar fit-triq u jagħmel ħerba. Dak id-dajes li jinsertaw ikunu fil-baħar fil-grigalata Witeline x'jiġri minnhom ma nafuhomx li jispiċċaw fit-triq id-dajes u ma rajniex aħna episodju fejn jitla dak il-ħmiġ kollu mill-baħar, inkluż dajes li jinqataw mill-mażri tagħhom u jispiċċaw fit-triq, dawn huma realtajiet. Jiġifieri l-idea li f'Marsa Skala jkun hemm breakwater u jien nitħattu wkoll x'forma għandu jkollu l-breakwater għax hemm diversi forom illum bit-teknoloġija tal-lum. Li jkun hemm breakwater li jilqa' minn dan kollu mhijiex idea tajba, li inti jkollok breakwater u mżewweġ miegħu għandek il-kunċett ta' żoni tal-hawn li jibqgħu preservati u għan-nies. Mhijiex idea li nistgħu nitħattu dwarha, ma fl-aħħar mill-aħħar qegħdin fil-proċess tal-idejat, qegħdin fil-proċess tal-konsultazzjoni, qegħdin fil-proċess li nisimgħu lin-nies. U lil min imur fil-protesta jiena mhux tal-li ma ninjorax, tal-li nisma' u nanalizza kull kelma li tingħat. Mela le, dak huwa fil-fema tiegħi il-formula li tagħmel dal-gvern, il-gvern tan-nies għax gvern li jisma' mingħand in-nies, gvern li jieħu l-idejat mingħand in-nies li jifhem il-concerns diversi li jara x'qed tgħid il-komunità kummerċjali, li jara x'qed jgħidu r-residenti, li jara x'qed jgħidu dawk li jinżlu villeġġatura Witeline, dawk li forsi jiġu Marsa Skala s-sibt jew il-ħadd ta' darba kultant fis-sajf u anke fix-xitwa tisma' dak kollu biex imbagħad tkun f'qagħda li meta tiġi għat-tfassil jew għat-teħid tad-deċiżjoni finali jkollok opinjoni li tkun waħda ffurmata tajjeb li tqis dawn l-aspetti kollha u mbagħad tkun tista' tieħu deċiżjoni li tkun waħda tajba. U biex inkun fer ukoll biex inkun ġust ma' Transport Malta. Transport Malta dak illi qalet hawnhekk fit-tnedija tad-dokument, id-dokument x'kien ifisser, seta' kien hemm komunikattiva aħjar iva. Imma t-tnedija ta' dak id-dokument, PQQ, kienet dak li kien proċess li bih irridu nisimgħu l-idejat. U allura dak il-prinċipji li semmejt huma dak il-prinċipji li kull min se jkun issa qiegħed jirreaġixxi għal dan il-PQQ, il-prinċipji li jrid josserva, li jrid jimxi magħhom għax fl-aħħar mill-aħħar imbagħad aħna rridu kwalità ta' ħajja n-nies li hija waħda tajba. U ma nistgħux aħna nkunu gvern li bil-proġetti li nagħmlu flok il-kwalità tal-ħajja ntellgħu għal fuq inniżlu għal isfel. U dal-proġett jekk eventwalment
jimmaterjalizza dal-prinċipju tant importanti tat-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies u tal-upgrade taż-żona, tal-embellishment taż-żona ta' Marsa Scala huwa punt illi jrid iżommu definittivament quddiem għajnejh li nibqgħu niddialogaw man-nies, dak huwa prinċipju wieħed li huwa iktar importanti, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ħansemmi l-punti li ieħor. Semmejtu aktar qabel u nixtieq nerġa' nenfasizzah mhux biss fil-kuntest ta' dan il-proġett, imma forsi fil-kuntest aktar wiesa ta' kull meta niġu għal żvilupp. Ma nistgħux aħna bħala pajjiż nieħdu id-direzzjoni li ngħidu le għal kollox, meta għadna qas biss bdejna nitkellmu. Ma nistgħux ngħidu kif jagħmel il-Partit Nazzjonalista le għalhekk, le għalhekk, le għalhekk. Għax il-le għalhekk għal kollox kien dak li fl-2008 meta bdew jgħidu le għal kollox anke l-affarijiet tajbin, kien dak li ġab lill-pajjiż għall-istaġnar li kellna fis-snin sussegwenti 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jiġifieri ejja nfakru dik il-politika tal-le għal kollox fiex ġabitu lill-pajjiż. Issa qed tinfisser li qed ngħidu iva għal kollox u iva għal kull żvilupp, mhux qed ngħid hekk, qed ngħid il-kwistjoni ta' bilanċ u forsi l-proġett propost tal-Marina Futile Line jissimbolizza dal-prinċipju ta' bilanċ tant importanti x'qed jgħidu n-nies, x'ħajjgħidu l-iżviluppaturi prospettivi u li inti jirnexxielek iż-żewġ li żomm l-ambjent tajjeb fil-lokalità, il-priorità ambjentali f'kwalunkwe proposta li tiġi konsidrata li ma jistax ikollna proġett aħna li jagħmel ħsara ambjentali, dak huwa prinċipju ieħor li huwa importanti, ma nistgħux inkunu l-gvern aħna l-opportunitajiet noqtluhom qabel jitwildu. Għaliex fil-mument li toqtol l-opportunitajiet ġib id-dwejjaq fil-pajjiż, id-dwejjaq iġib l-istaġnar iġib l-aks u jġib il-gvern f'qagħda li ma jkunx jista' jibqa' jinvesti fin-nies u meta jinvestu fin-nies infissru l-investiment fl-edukazzjoni, fis-saħħa, fl-investiment fl-ambjent, l-investiment fis-sigurtà fil-forzi tal-ordni ta' dan il-pajjiż u għalhekk li inti mbagħad tittara li f'kull deċiżjoni li tieħu żżomm dal-kriterji kollha flimkien biex fl-aħħar mill-aħħar mbagħad tkun verament tista' tibqa' tieħu id-deċiżjonijiet fejn lill-Maltin u lill-Lawċin tibqa' tibnilhom prosperità ġdida ibbażata fuq kwalità ta' ħajja aħjar. Prim Ministru, grazzi tal-li oġbok tatina din l-intervista u l-komplament tal-ħadd tajjeb. Dek sinjuri wasanna fit-tmiem din l-intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela, grazzi tal-li segwejtuna u nsemilkom.